wasalna biex nagħmlu l-10 programm fl-istudju li qed nagħmlu fil-ktieb tar-Revelazzjoni bħalma tafu vers. Qed nistudjaw dana il-ktieb b'mod illi qatt ma studjajnieh. U wasalna fl-10 lezzjoni ta' l-istudju. U għall-stant ejja ħalli nibdew mill-ewwel għaliex għalkemm ma fekx ħafna flus xorta hemm ħafna xi ngħidu fuq dan il-paragrafu fuq dan il-kapitlu. U fil-fatt qegħdin fil-ktieb tar-Revelazzjoni kapitlu 10 bħal dejjem araw li jkollkom il-Bibja sabiex fuqha tkunu tistgħu issegwu dak li qiegħed ngħid jiena bħalma dejjem ngħidilkom qatt toqgħodu fuq il-bniedem araw li dak li qed tisimgħu huwa dak li hemm miktub u mhux x'jaħseb il-bniedem li qed jgħid. Ejja ħanibdew l-istudju tagħna. Kapitlu 10 tal-ktieb tar-Revelazzjoni. Tinsewx li s'issa rajna li qed jiġru l-4 żwiemel ta' l-Apokalissi xi ħaġa li ilhom iduru għaw fid-dinja, ilhom jagħmlu xogħolhom, ilhom jagħmlu l-ħsara li huma ġew biex jagħmlu mhix xi ħaġa li bdiet illum, u warahom issa rajna wkoll li hemm is-7 trombi li qed jindaqqu mill-anġli, rajna l-ewwel 4, u mbagħad rajna l-anġlu li qal ja ħasra għal dawk li ħajilħqu l-aħħar 3. U minn dawn l-aħħar 3 rajna wkoll 2 minnhom. Allora fadal biss issa l-aħħar wieħed, l-aħħar tromba x'tindaq. Irid infakkarkom li dawn mhumiex il-kastigi tal-Alla ħbieb. Dawn mhumiex ir-rabja, mhix il-korla tal-Alla nieżla fuq id-dinjat. Dawn huma 7 trumbetti bħalma nafu aħna trumbetti jindaqqu biex jaħabbru xi ħaġa. Alla qasem f'dak iż-żmien ta' Ġwanni fi żmien meta Ġwanni kien jgħix ġewwa Iżrael, it-trombi kienu jindaqqu biex jaħabbru illi ħajbda t-talb. Kienu jħabbru qamar ġdid, ikun se jibda xahar ġdid. Kienu jħabbru staġuni ġodda. Ir-Rumani kienu jużaw it-trumbetti pereżempju biex jaħabbru li ġej xi ħadd importanti għaddej mit-triq. Allura l-istess aħna bħalma nafu mhux biss ġewwa mhux affarijiet ta' Ruma ma mad-dinja kollha meta kien joħroġ ir-re fil-belt tiegħu biex idur jara l-lokalità u iltaqa' man-nies kienu jindaqqu t-trombi ġifieri isma' ħejju ruħkom għax ġej ir-re. Xi ħaġa li anke aħna naraw f'dawn is-7 trombi. Daw is-7 trombi huma twissija li isma' preparaw ruħkom, irranġaw, indmu, ibdew għexu kif suppost għexu għaliex għax dal-waqt ġej ir-re, Jaxxua il-Messija Ġesu ta' Nazaret. Xi ħaġa li ħanaraw f'kapitlu 10 huwa li mhux se nisimgħu fuq l-aħħar tromba issa. Interessanti li t-tromba is-7 waħda mhix qed tindaq f'dan il-kapitlu u jekk niftakar sewwa qasem fta' warajħa issa. Imma dan jfisser illi Alla bagħat 6 twissijiet permezz ovvja ta' kastigi, 6 twissijiet li d-dinja sabiex tirrealizza li qed tgħix ħażin u li tirranġa il-mod kif tgħix u tibda timxi warajh. U hawnhekk allura qed naraw l-Alla l-imħabba tiegħu, l-ħnina tiegħu, l-grazzja tiegħu li qed jagħti ċans ieħor lill-umanità tindem. Qabel jiġi l-aħħar kastig, u mbagħad tibda niżla l-kollha tal-Alla. Jekk il-bniedem sejba ma jismax, Alla se jibgħat dal-affarijiet u dan aħna naraw fil-kapitlu tal-lum, illi Alla ħjibgħat dal-affarijiet. Ejja ħnibdew l-istudju tagħna. Kapitlu 10 vers 1 ara jaqra hekk. U rajt anġlu ieħor ta' saħħa kbira mis-sema, nieżel mis-sema bi sħaba madwaru awsalla fuq rasu wiċċu qisu x-xemx saqajh donnhom kolonni tan-nar. U dana allura qed naraw li dal-anġlu huwa differenti mill-anġlu l-oħra. Kif nafu li huwa differenti mill-anġlu l-oħra? Għaliex il-vers qed jagħmel enfasi li dan huwa anġlu ta' saħħa kbira, għandu ċertu qawwa, għandu ċertu awtorità. Ser jagħmel xi ħaġa awtorità li taħalla u jagħmel xi ħaġa f'isem Alla li hija kbira. Għalhekk huwa anġlu ta' saħħa kbira illi qed narawh nieżel mis-sema. Huwa anġlu differenti mill-oħrajn. Il-qawsalla, meta jiena nsemmi l-qawsalla jew fil-Kristjaneżmu tissemma l-qawsalla, ħafna imorru għal
dak li Alla qal meta għarraq id-dinja u meta għamel il-qawsalla u qal isma' jiena ma nerġax neqret id-dinja permezz tal-ilma. Ma jfissirx li Alla qal jiena ma nerġax neqret id-dinja. Alla qal ma nerġax neqret id-dinja permezz tal-ilma. Imma nafu li d-dinja tittinqeret. U jedinna anke l-Apostlu Pietru f'waħda mill-litri tiegħu illi id-dinja ħadd inħaraq u diġà qed inħossu l-effett tagħha li meta naraw isħana dejjem tiżdied anke f'pajjiżna s-sajf li għadda u min jaf x'inhu ġej ħallina fis-sajf li ġej, imma tinsewx Alla qatt ma qal jien ma neqritx id-dinja, qal jien ma neqritx id-dinja permezz tal-ilma. U meta naraw din il-qawsalla, allura nistgħu nimmaġinaw li dan se iġib xi ħaġa illi se teqret id-dinja. Imma mhux permezz tal-ilma. Imma id-dinja ħad inqeret permezz tan-nar. U għaliex permezz tan-nar? Għaliex in-nar jippurifika. Il-bniedem tant qed iħammeġ id-dinja, tant qed iġib id-dinja fi stat fqir u ħażin, tant qed iġib l-arja tad-dinja li ma tistax tiġbidha biex tuħu nifs minn hawn ftit żmien ieħor. Ħanaddu minn dal-affarijiet illi Alla se jkollu bżonn jaħraq din id-dinja biex jippurifika. Bħal ma nippurifikaw id-deb. Tinsewx in-nar inaddaf u da qed naraw anke iseħħ madwarna. Mhux kulħadd se jiġi mnaddaf. Mhux kulħadd. Meta qed naraw daw il-kastigi ġejjin fuq id-dinja, xorta qed naraw illi n-nies qed jgħidu isma' aħjar jaqgħu l-muntanji fuqna aħjar jordmuna milli nindmu. Mela qed naraw illi mhux kulħadd se jiġi mnaddaf, imma tiġix imnaddaf jew le hija għażla tiegħek. Inti ħadd tagħżel jekk tistax tiġi imnaddaf, jekk tix tiġi imnaddaf jew le. Għalkemm dan il-kapitlu li naqraw mhux se jitkellem fuq l-aħħar ġudizzju u waqqas jien qed nitkellem fuq l-aħħar ġudizzju, dak li qed naraw iseħħ anki dak li qed iseħħ illum madwarna qed iseħħ biex aħna niġġudikaw lil nfusna issa x'qed nagħmlu ħażin. X'irridu nirranġaw? Mhux x'qed nagħmlu li mhux noġbu l-Alla, x'irridu nagħmlu biex noġbu lill-Alla. Dak huwa dak li qed naraw iseħħ madwarna llum u anke f'dan il-kapitlu li qed nistudjaw. Jiġifieri jekk inti verament timxi, jekk inti verament għażilt li ser timxi wara Jaxua, issa l-Ispiritu Santu suppost lilek qed iġiblek quddiem għajnejk inti x'għandek bżonn tirranġa f'ħajtek. Jekk l-Ispiritu Santu mhux jorik x'għandek tirranġa f'ħajtek u kulħadd għandu xi jirranġa, kulħadd għax kollha nibna quddiem Alla l-Missier, kollha ħatja. Imma jekk l-Ispiritu Santu mhux jiġbidlek l-attenzjoni ta' x'għandek tirranġa f'ħajtek, allura il-Kristjaneżmu li inti qiegħed tgħix mhuwiex Kristjaneżmu ta' veru imma huwa biss sempliċement Kristjaneżmu ta' l-isem li tgħid li jiena Kristjan. Tajjeb, imma ma rridux ninsew ukoll li hemm ġudizzju anke għal dawk li jemmnu wara. Il-ħżiena ħajinħarqu u t-tajbin ukoll se jiġu ġġudikati fuq dak li jagħmlu f'ħajjithom u hawnhekk fejn l-emejjel tagħna se jiġu ġġudikati x'għamilt f'ħajtek li mhux suppost għamilt. X'm'għamilx f'ħajtek li suppost tagħmel. Dak huwa l-ġudizzju ta' dawk illi huma verament kredenti, dawk li verament jemnu. Kif qed ngħixu ħajjitna illum? Aħna verament qegħdin nissottomettu ruħna taħt Alla? Dik il-mistoqsija li rridu nagħmlu, għalhekk qed nagħmlu dal-affarijiet iseħħu. Ejja ħammorru għal vers 2. U vers 2 jgħid hekk ara. Biktejjeb miftuħ fidu, mela qed naraw dal-anġlu nieżel mis-sema anġlu b'saħħtu illi kellu ktieb fidu. U hu serraħ siequ l-leminija fuq il-baħar u x-xellugija fuq l-art. Hawnhekk nerġa' ngħid ejja ninsew l-immaġinazzjonijiet li forsi naraw fil-films ta' Hollywood, illi aħna nimmaġinaw xi anġlu li poġġa saqajh ġol baħar u saqajh fuq l-art għalkemm il-kelma hekk tajt imma irridu naraw ukoll dal-affarijiet xi jfissru. Il-ktieb fidu xi jfisser? X'inhu dan il-ktieb li għandu fil-qiegħ? Dik il-mistoqsija li rridu nagħmlu.
U hawnhekk Dal-Anġlu f'dan il-ktieb għandu r-revelazzjoni mniżla ħbib tiegħi. Dik li għandu saraw il-qudiem ta' għandu xi ħaġa xi jgħid permezz ta' dan il-ktieb. Bekk nafu li hija revelazzjoni għax kieku mhux qed iħabbara lil Ġwanni, għandu xi ħaġa biex iħabbara lil Ġwanni. U ġo dan il-ktieb Dal-Anġlu għandu revelazzjoni. U fil-fatt irridu naraw dan il-programm kollu sal-aħħar biex inkunu nafu x'hemm f'dan il-ktieb tajjeb. Il-baħar bħalma dejjem għadna fil-Bibja jfisser instabilità. Meta Dal-Anġlu qed ipoġġi saqajh fuq il-baħar, ġo l-baħar qed ipoġġi saqajh fuq l-instabilità. U dak li qed naraw jiġri huwa kif l-instabilità ser tinfirex mad-dinja kollha fuq skala kbira u għalhekk għandu saqajh fuq il-baħar u saqajh fuq l-art. Ma jfissirx li ħejġri xi ħaġa fil-baħar fl-oċean, fil-Mediterran u fil-Paċifiku u f'xi ibħra oħra, le mhux hekk. Dan jfisser li l-instabilità ser tkun mifruxa mad-dinja kollha. Min hekk trid tgħaddi, minn daqshekk żmien ikraħ trid tgħaddi id-dinja. Ejja ħanaraw vers 3. U fetaħ jgħajjed bleħen qawwi kif jgħajjed il-jun u wara li semma l-għajta tiegħu il-ħoss ta' 7 radiet beda ifaqqa. X'jiġifieri xi jfisser il-ħoss ta' 7 radiet? X'jiġri normalment meta ifaqqa ir-rad u s-sajjetti? Wara tibda niżla x-xita. Mela allura qed naraw illi ir-rad u s-sajjetti fin-natural aħabrulna illi ġejja x-xita. L-istess dawn is-7 radiet li qed jinstemaw kif fetaħħal u l-Anġlu huma twissijiet illi ġejja xi ħaġa mis-sema. U ġejja xi ħaġa mis-sema mhix tajba, ġejja xi ħaġa ħażina mis-sema, importanti li nifhmu għadi, ġejja xi ħaġa ħażina mis-sema. U dawn is-7 radiet f'dan il-kapitlu allura qed juruna illi ġej xi ħaġa. Dan il-vers f'kelma waħda, anke jekk ma nafux x'inhu ġej, anke s'issa forsi ma nafux x'inhu ġej, ma dan il-vers huwa twissija. Qed iwissi fuq dak li ġej, qed jafżana, qed jgħidin nisma' ħodu ħsieb għax ġej xi ħaġa. Huwa twissija ta' x'ġej mis-sema. U mhux il-miġġja ta' Kristu, mhux il-mixja ta' Jaxua l-Messija ta' Ġesu ta' Nażaret, le, imma kastik li ser jibatalla biex jiġbdilna l-attenzjoni daqshekk ħanina alla daqshekk ħobla li jibqa' sal-aħħar jipprova jiġbed l-attenzjoni tagħna. Vers 4. Wara li nstema' il-ħoss tas-7 radiet jien kont se naqbad nikteb imma smajt leħen ġej mis-sema jgħid. Kull ma qalu s-7 radiet ħalleħ moħħbi tniżlux fil-ktieb. U allura qed naraw hawnhekk issa xi ħaġa simili għalli naraw fil-ktieb ta' Danjel. Tinsewx meta Danjel kiteb il-ktieb Alla qallu biex jissiġillah. Alla ħadd ma jkun jaf xejn fuq u Alla qas dak iż-żmien. Għaliex għax ma kienx għadu waqtu illum fil-ktieb tar-Revelazzjoni qed naraw x'fih dak il-ktieb li Danjel kien kiteb, dak l-iskroll li Danjel kien kiteb. U qed naraw li dak li ma kienx jaf Danjel Alla qed jirrevelaħħulna permezz ta' Ġwanni. Mela dan jfisser li wasalna f'dak iż-żminijiet il-Danjel ma ħalleħx qallu s-siġillah, allura da mhux għal-żmien, hekk dan l-aħħar żminijiet. Mela jekk illum nafu x'qed jiġri f'dan l-iskroll, jekk dan l-iskroll qed jgħidilna x'qed jiġri, allura jfisser li wasalna wkoll fl-aħħar żminijiet. Imma hekk irdu nifhmu illi l-istess ħaġa li ra Danjel qed jara issa Ġwanni wkoll. U qed naraw hawnhekk illi kemm Danjel u kemm Ġwanni kellhom dieqa kbira, kellhom dwejja kbar, il għaliex bdew jaraw il-qerda tal-umanità fil-viżjoni tagħhom f'dak li beda jgħidilhom Alla. U hawnhekk illi Alla urihom ir-rebħa. It-tnejn kemm il-Danjel u kemm il-Ġwanni Alla urihom ir-rebħa imma ma ħallihomx jikdbuha.
il-Daniel għas il-revelazzjoni maħalli jikteb, il-Ġwanni, fil-kas ta' Ġwanni, irrevelanna ħafna affarijiet fuq dak li ġej, imma din il-biċċa hija moħbija, mhux se nkunu nafuha. Issa taraw għaliex. Revelazzjoni 10 vers 5. Imbagħad l-anġlu li kontrajtu wieqaf fuq il-baħar u fuq l-art rafa' jidu il-leminija lejn is-sema. Interessanti li rafa' jidu il-leminija lejn is-sema. Xi tfisser? Tfisser li dan l-anġlu qed jaħlef, qed jagħmel weda. Bħal meta xi ħadd jiġi majjed il-qorti biex jixed jew nkella inti tmur biex tieħu ġurament il-qorti u tolli jdejk u toqgħod tgħid jiena naħlef, jiena hekk, u l-istess ħaġa qed jagħmel dal-anġlu olla jdejh lejn is-sema il għaliex qed jaħlef xi ħaġa. Tajjeb, u f'dan il-każ li qed jaħlef l-anġlu huwa li dak li Alla wiegħed, dak li Alla ħalef fil-fatt kien ser isir. Dak li Alla qal isma' da ser jiġri, dak u dan li ser jiġri. U dak li Alla qal li ser jiġri anke permezz tal-profeti ser iseħħ. U hawnhekk importanti ħbib tiegħi li nagħmluha ċara li jekk inti tifhem il-kelma tal-Alla ma tistax tgħid illi aħna llum m'għadniex taħt il-liġi allura l-Antik Testament ma tistudjax. Permezz tal-profeti, u meta qed ngħid profeti dawk li hemm fil-Bibja ta' mhux dawl ħafna li jfaqsu speċjalment fil-Knejjes Amerikani li jseħħu profeti u ħafna mill-affarijiet li jgħidu ma jseħħux tajjeb, il-profeti li hawn fil-kelma tal-Alla dawk iridu nistudjaw, permezz ta' dawk Alla għalilna x'qed jiġri, permezz ta' dawk iridu nkunu nafu minn xi trid tgħaddi d-dinja anke fil-ġenerazzjoni tagħna, anke jista' jkun li aħna nilħqu dal-affarijiet, li jekk tkun taf ġej, tittaqra l-profeti x'qed jgħid permezz ta' Eżajija, x'qed jgħid permezz ta' Eżakjel, ta' Zakkarija, ta' Ħożea, daw kollu ma' profeti, disgrazzjatament jiena kemm domt nattendi knejjes f'ħajti qatt ma smajt tagħlim fl-ebda knisja li attendejt f'ħajti la dik Kattolika u waqqas dik Evanġelika qatt ma smajt tagħlim fuq daw minn daw il-profeti il għaliex għax biex talla fuq daw il-profeti l-għor ma tittamel twaqqa l-idea li m'għadniex taħt il-liġi għax il-messaġġ tal-profeti dejjem kien isma' mintomx tobdu l-liġi talla mela raġeja l-qerda. U dak li qed jiġri llum, in-nies mhux jobdu l-liġi talla u għax mhux jobdu l-liġi talla ġejja l-qerda fuq id-dinja. Id-differenza hi x'tifhem bil-kelma liġi. Min rid iqarraq bik il-kelma liġi se juża biex iqarraq bik imma prattikalment il-kelma liġi hija istruzzjonijiet u aħna llum irridu nimxu wara l-istruzzjonijiet ta' Alla. U għalhekk id-dinja qiegħda fiex qiegħda. Għalhekk dal-anġlu qed jaħlef illi dak li Alla qal li se jseħħ ser iseħħ għaliex għax id-dinja mhijiex timxi wara l-istruzzjonijiet tal-Alla qed tagħżel li timxi kif joġob lilha. U allura x'fuq x'dejjem kellmuna l-profeti? Il-profeti dejjem kellmuna fuq iż-żmien ta' dieqa ta' Ġakob. Iż-żmien ta' dieqa ta' Ġakob, jiġifieri Ġakob jirrappreżenta l-Iżrael ħbibtieta, Ġakob ma jirrappreżentax il-Knisja Rumana Kattolika, Ġakob ma jirrappreżentax il-Xhieda ta' Ġeħova, ma jirrappreżentax il-Knisja Protestanta Angliża, ma jirrappreżentax il-Knisja Evanġelika Amerikana. Ġakob jirrappreżenta l-Iżrael. Żmien ta' dieqa għall-Iżrael. Issa meta qed ngħidu Iżrael aħna qed ngħidu il-poplu tal-Alla. Nerġgħu naqsmu dak il-poplu tal-Alla għal Alla huma dawk li jimxu wara l-istruzzjonijiet tiegħu. Jekk inti m'intix timxi wara l-istruzzjonijiet tal-Alla, inti m'intix parti minn Iżrael, ma tistax tkun parti minn Iżrael. Imma qed naraw illi nistudjaw il-profeti biex nkunu nafu x'qed jiġri u l-profeti dejjem qalulna li ġej żmien ta' dieqa fuq il-poplu tal-Alla. Il għaliex id-dinja ma tix timxi ma' Alla, għax ma tix timxi ma' Alla qed naraw dal-affarijiet iseħħu, ħafna iktar affarijiet ser iseħħu. Il-poplu tal-Alla li verament jitkellem fisem Alla ser jgħaddi minn inkwiet kbir u dan huwa dak li ndulu iż-żmien ta' dieqa
ta' Ġakob. Bdejna bil-qawsalla, ma ninsawx, il-qawsalla hija sinjal ta' patt. U dan jfisser, jekk Alla mill-patt, jfisser li Alla qatt mu ser jinsa. Imma ma ninsewx. Ma ninsewx li Alla wieħed ukoll żmien ikraħ fuq Iżrael fl-aħħar 3 snin u nofs li fuqhom jitkellem Daniel. Għaliex prattikalment il-poplu talla ilu jgħaddi minn persekuzzjoni, imma issa id-dieqa ta' Ġakob, issa mhux biss persekuzzjoni dwejja kbar, ser jseħħu fl-aħħar 3 snin u nofs tal-bniedem fuq din id-dinja. Forsi qed ngħidu xi ħaġa kbira ma' iva, hekk tgħid il-kelma. L-Antikrist jagħmel patt ta' 7 snin ma' Iżrael mal-poplu talla illi 3 snin u nofs wara jiksru u għax jiksru l-poplu talla se joħodha kontra l-Antikrist tajjeb u l-Antikrist fl-aħħar 3 snin u nofs allura ser jiġi kontra il-poplu ta' Alla. U dan huwa l-aħħar 3 snin u nofs iż-żmien ta' dieqa li jitkellem fuqhom anke Daniel. Revelazzjoni 10 vers 6. U ħalef b'dak li hu ħaj għal dejjem ta' dejjem li ħalaq is-smawiet b'kull ma fihom u d-dinja b'kull ma fiha u l-baħar b'kull ma fiha ħalef li m'hemmx aktar dawmien. Mela qed naraw wara daw il-kastigi li se jinżlu fuq id-dinja bħala twissija tinsaw x'għadha mhix il-kollha tal-Alla ħbib tiegħi. Huma bis-sinjali ta' twissija, s'issa smajna 6. Wara s-sitt wieħed, dal-anġlu se jgħid isma' it-tmiem mhux se jdum ma jiġi. Iż-żmien ta' dieqa ta' Ġakob mhux se jdum ma jiġi. Dak li qed jgħid ħalef li m'hemmx aktar dewmien. M'hemmx aktar dewmien għal xiex? Għaż-żmien ta' dieqa ta' Iżrael. U kif nafuh da ejja naraw vers 10. Tinsewx biex tifhem il-messaġġ kollu erġa' qra il-kapitlu kollu, aħna qed naraw vers. Tinsawx x'inkunu għedna vers 1, 2, 3, 4, 5, 6, issa wasalna f'7, l-istess anġlu. Għalax qed jgħid. Imma li meta vers 7, imma li meta jinstema s-seba' anġlu li kellu jdoq it-tromba tiegħu ikun mitmum il-misteru ta' Alla li kien ħabbar lil qaddejja tiegħu il-profeti. Mela, nerġa' ngħid dan il-vers ma nistgħux naqraħ waħdu, irridu bil-fors norbtuh ma' kapitlu 6, għax waħdu ma jiftehimx. Imma vers 7 qal li meta meta jinstema' il-ħoss tas-seba' anġlu, it-tmiem ikun wasal u allura il-fidwa u s-salvazzjoni tal-poplu talla tkun waslet. Dan fil-fatt huwa il-messaġġ ta' kull profeta ħabib tiegħi. Il-messaġġ ta' wara kettilkom tridu tistudjaw. X'qed jgħidu l-profeti? Tiġix tgħidlina nafx qed jgħid il-tib tar-revelazzjoni jekk inti ma tafx x'qed jgħidu l-profeti. Ma tistax tgħallem fuq il-tib tar-revelazzjoni jekk inti ma tafx il-profeti xi jgħidu. Għax ħafna jgħidu isma' llum m'għandniex taħt il-liġi, mbagħad jgħallmu l-tib tar-revelazzjoni. Tib tar-revelazzjoni qed iseħħ minħabba li ħafna jgħidu isma' aħna maħniex taħt il-liġi u ma rridux noqogħdu taħt il-liġi tagħna. Għalhekk qed iseħħ da kollu li qed naqra fil-ktieb tar-revelazzjoni. Imma qed naraw li is-salvazzjoni dal-anġlu allura qed jgħid isma' li is-salvazzjoni il-fidwa ta' Iżrael ġejja meta Iżrael jaraf li l-Jaxua l-Messija ta' Nazaret, il-Ġesu ta' Nazaret, jarfu bħala is-Sid u s-Salvatur tiegħu. U biex Iżrael, il-poplu talla, meta qed ngħid Iżrael mhux l-art ta' Iżrael biss, il-poplu talla, sabiex il-poplu talla jaraf jaċċetta lil Jaxua il-Messija bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħu. B'dak kollu laqalilna biex nimxu warajh, mhux għax tgħid li Kristjan imma xi verament tagħmellek li qed jgħidlek Jaxua. Biex jassel il-poplu talla semmek irid jgħaddi minn żmien ta' dieqa ta' Ġakob. U mbagħad jiġi Jaxua, ħafna jgħidu isma' Jaxua jista' jiġi issa, Jaxua jista' jiġi għada. Le. Jaxua ġej wara 3 snin u nofs ta' dieqa ta' Ġakob.
Jekk ma s-sena għaddu minn dak il-perjodu Jexua ma jistax jiġi. Għax huwa matul dak il-perjodu li ħafna kredenti ta' veru illi verament iħobbu lil Jexua se jarfu il-verità u se jaslu li jimxu wara il-verità. Imma mhux hekk biss. Araw kif jispiċċa l-vers. Araw kif jispiċċa vers 7. Il-misteru ta' Alla li kien ħabbar lil qaddejja tiegħu il-profeti. Mela nerġa' ngħid. Irridu nistudjaw, irridu naraw x'qed jgħidu l-profeti. Jekk inti m'intix qed taqra u tistudja x'qed jgħidu l-profeti, meta ġejja din il-persekuzzjoni, inti m'intix se tkun preparat biex tilqa' kontrija. Għaliex? Għax inti ma tafx verament x'qed tgħid il-kelma ta' inti qed timxi wara il-mexxej spiritwali tiegħek. U għalhekk inidilkom qatt toqgħodu fuq il-bniedem, oqgħodu fuq li hemm miktub. Mhux jgħidu il-knejjes imqarqa tal-lum imma x'qed jgħidu il-profeti. Veru il-profeti x'imkien qalu illi wara l-mewt ta' Kristu jew wara l-qawmin mill-mewt ta' Kristu aħna ma neqgħux taħt il-liġi m'għandniex għalfejn nżommu s-sibt qaddis ħadd qatt ma qala di. Din hija talim qarrieq tal-knejjes hekk imsejħa nħobb insejħlhom jien moderni llum. Knisja moderna llum tgħid m'għandniex taħt il-liġi wara l-mewt ta' Kristu, imkien ma qalu għall-profeti li, u għalhekk ħafna ma jafux il-verità, ħafna ma jistudjawx x'jgħidu l-profeti, ħafna interessom biss il-prosperità li tiġi fuqek meta tibda temmen fi Kristu. Imma sa l-verità hija mod ieħor dik forsi nitkellmu xi darba fuqha. Vers 8. Imbagħad il-leħen li kont smajt mis-sema reġa' kellimni u qal li: Mur, ħu l-ktieb il-miftuħ li hemm fit l-anġlu jieqaf fuq il-baħar u fuq l-art. Nerġa' ngħid x'fih dan il-ktieb. Dan il-ktieb jitkellem fuq il-fidwa. Dan il-ktieb jitkellem fuq is-salvazzjoni. Tinsewx li l-anġlu diġà għandu saqajh fuq il-baħar, instabilità, u saqajh fuq l-art. Mela dan anġlu għandu saqajh fuq l-instabilità li għaw fuq id-dinja. U f'dan il-ktieb hemm is-salvazzjoni tad-dinja, il-fidwa tad-dinja. U dan ifisser li dak li nerġa' ngħid, dak li Alla ħalef li ser jagħmlu mhux biss mal-poplu tiegħu, mhux biss ma' Iżrael, imma mal-kreazzjoni kollha. Anki l-kreazzjoni ħad tiġi salvata permezz ta' dak li ħajjagħmel Alla. Il-fidwa wkoll hija qas għall-kreazzjoni. Naraw ħajkun hemm sema ġdida, ħajkun hemm xemx illi m'hemmx bżonn l-effett tagħha biex ikollna d-dawl, għax id-dawl se jkun ġej minn Jexua. Il-qamar ħajkun hemm imma mhux se jkollna bżonn id-dawl tiegħu. Illa għaliex fl-eternità dejjem hemm id-dawl ta' Jexua jiddi u dak huwa l-uniku dawl li rridu. Imma qed naraw kif Alla fej il-bniedem qeret is-siġar, Alla ser jerġa' jimla kull maw bis-siġar. Fejn qed naraw il-mijiet imdardra u issa ma nistgħux nixorbu minnhom fl-aħħar ta' żminijiet, Alla se jerġa' jirranġa dawk l-affarijiet, Alla se jerġa' jimla l-baħar bil-kreaturi tal-baħar. Il-fidwa mhijiex għalina biss, imma se jbiddel il-kreazzjoni kollha. Rivelazzjoni 10 vers 9. U mort dejn l-anġlu u għedt li jagħtini l-ktejjeb u qal li: Ħu u ibilgħu u jsillek imrar ġo fik imma ġo ħalqek jinżel ħelu. Qasel, hekk tgħid il-kelma, ħelu għal ġo ħalqu. Għaliex? Għax dal-ktieb jitkellem fuq il-fidwa meta Ġwanni qed jiklu dal-ktieb hemm is-salvazzjoni, allura se tinsillu ħelwa dik it-toma meta qed jomod dan il-ktieb. Ejja issa ma noqogħdux nippruvaw indaħqu u ngħidu jiġifieri daqbad il-ktieb u kielu, daka min irid idaħħaq inħalluh ħalli idaħħaq. Imma
il-kelma qed tgħidilna li l-anġlu qallu ħu u bilaw u jissillek imrar ġo fik imma ġo ħalqek jiġi ħellu wasal. Mela allura qed naraw li meta Ġwanni qed jiekol dan il-ktieb qed jinżel qasel il għaliex fih is-salvazzjoni. Bħal meta aħna naqraw ir-rebħa u aħna nitkellmu ħafna għallima spiritwali jitkellmu fuq ir-rebħa illi il-kredent se jkollu fl-aħħar. U dik hija toma ħelwa. Meta aħna qed naqraw il-ktieb u nafu kif jispiċċa b'rebħa għal dawk li hemm mela l-kredenti dan huwa toma ħelwa f'ħalqna. U ħafna jippritkaw dan il-messaġġ għaliex għax għandu toma ta' għasel, mhux veru. Imma dak li fih li ser iseħħ, dak li hemm miktub li ser jiġri fih, qabel tiġi l-fidwa se jkun morr fl-istonku tagħna u għalhekk qed tilkom ħabib tiegħi. Tidu taqraw kollox għalhekk qed nagħmlu dan l-istudju vers, qed taraw kemm qed insemmu affarijiet koroħ ġejjin, affarijiet illi jekk inti verament timmedita fuq il-kelma tal-Alla, jekk inti verament tqatta ftit ħin u timmaġina li dawn l-affarijiet jistgħu jibdew iseħħu minn għada u li inti ħatilħaqhom, se jkunu morri fl-istonku tiegħek x'in tibda taqra minn xiex titgħaddi. Immaġina ħadkun hawn inti meta taqa' dik il-kometa u id-dardal l-ilma baħar u ma jaqpax tajjeb l-ikel tiegħu ma nistgħux niklu ħut. Ħadkun hawnhekk meta taqa' dik l-istilla u id-dardal lejjun tal-ilma ħelu u ma jkollniex biex nixorbu, nibdu noqtlu l-xulxin min ikollu flix kun ilma noqtluh biex noħduhulu. Ħankunu hawn meta daw il-ġradi li qrajna fuqhom għal 5 xhur se joqgħdu jitterturaw lin-nies ħanaddu minnu ta' aħna. Tiġix tgħid li huwa sinjal sabiħ, tiġix tgħid li dan huwa messaġġ ta' għaselta. U dak huwa li qed jgħid l-anġlu lil Ġwanni. Meta jieklu fih is-salvazzjoni huwa ħelu għasel. Imma biex tasal dik is-salvazzjoni rridu ngħaddu mill-morr. La ħajweġġalna l-istonku meta naqraw fuq. Vers 10. Jiena ħadt il-ktejjeb minit l-anġlu u blajtu. U ġo ħalqi ħassejtu ħelu qasel. Iżda meta kiltu imlini bl-imrar ġo fija. Mela qed nerġgħu naraw kif l-ewwel ġi ħelu. Bħalma qed naraw illum jiġri madwarna, ħafna qed jgħixu jisu xejn u xejn. Tajjeb kulħadd għaddej ħepigola għaliex għax issa m'għadniex taħt il-liġi tal-Alla. Issa nistgħu nagħmlu li rridu, jekk m'għadekx taħt il-liġi tal-Alla dak li qed tgħid tista' tagħmel li trid. Tajjeb għax jekk inti qiegħed taħt il-liġi tal-Alla taf li hemm affarijiet li trid tagħmel u hemm affarijiet li ma tistax tagħmel, ma tridx tagħmel. U titobdihom it-tnejn. Kemm kmandament wieħed ngħid li ta' erba' kif tħobb l-Alla u kemm kmandamenti 5, 6, 7, 8, 9, 10 kif tħobb il-proxmu tiegħek. Kollha trid tagħmilhom. U allura qed naraw li l-umanità llum għax iddeċidiet li tittgħix kif tittgħix, tajjeb jien tajjeb kulħadd tindaħallix ma tistax tiġġudikani, m'għadniex taħt il-liġi. Allura l-ħajja tiġi ħelwa, tiġi sabiħa. Imma wara l-istil ta' ħajja ħażina li ħafna qegħdin jgħixu u mbagħad se jiġi l-morr. U l-morr jista' jibda minn din id-dinja għax inti bit-tip ta' ħajja li qed tgħix tista' ġġib mart fuqek, tista' ġġib kundizzjonijiet fuqek u allura diġà qed tgħaddi minn dak il-morr, imma mhux hekk biss Alla jista' juża ħadd tajjeb ukoll. Imma mbagħad hemm dak il-morr illi inti tintefa' fl-ixmara tan-nar u l-kubrit. Illi inti tiġi madut mal-ħżiena fil-ġudizzju u ma tgħaddix għal ħajja eterna taħt Jexua. Kemm immorra dik, ma dik ma nasbux fuqha dik min jaf x'hemm meta nmutu, qed jgħidilna x'hemm meta nmutu dan il-ktieb tajjeb. Din hija xi ħaġa ħbib tiegħi li naraw ukoll fil-ktieb tal-Esodu. Fil-ktieb tal-Esodu dan narawh jiġri meta il-poplu li Alla ħareġ minn l-Eġittu issa wasal f'Morea, post jismu Morea, u fil-fatt għalhekk jismu Morea illa għaliex ma sabux
ilma xixorbu. Kien hemm l-ilma u x'kien marru biex jixorbu minnu tinsewx qed nitkellmu fuq massa kbira ta' nies ta' miljuni illi ħarġu mill-iskjavitu meta marru biex jixorbu minn dala dajjar sabu ħmor. Ma setgħux jixorbu minnu. U meta xorbu sabu ħmor, x'għamel Mosè? Tafu dik l-istorja. Mosè xeħed siġra li għallu għaqbad siġra u tfaħħaġu l-ilma. U meta għamel hekk Mosè meta xeħed din is-siġra ġol l-ilma, l-ilma issa ġi ilma ħelu. Tgħidli Martin x'għandu x'jaqsam dak, kemm għandu x'jaqsam ħbib tiegħi? Kemm għandu x'jaqsam? Imma ħem inti mhux se tismagħhom dal-messaġġi fil-Knisja tiegħek, għax fil-Knisja tiegħek kemm ħajbirkek il-mulej, kemm ħajtik euros, kemm ħajtik dar sabiħa bil-pool, kemm ħajtik xi 4x4 bil-white leather seats. Dak li tisma' fil-Knisja tiegħek. X'inhi d-differenza? Xeħed is-siġra ġol ilma u minn ilma mor ġie ilma ħelu. X'inhu l-messaġġ? Il-messaġġ huwa dak illi Jaxua is-siġra li kien imsallab fuqha. Permezz ta' dik is-siġra. Jaxua ssallab fuq siġra u permezz ta' li Jaxua ssallab fuq siġra ħajjitna issa minn mor saret xi ħaġa ħelwa. Meta inti taċċetta il-mowt ta' Jaxua, meta inti taċċetta l-fatt li Jaxua qam mill-mewt, meta inti taċċetta li Jaxua miet għas-salvazzjoni tiegħek, ħajtek minn morra tiġi ħelwa. Għalhekk naraw il-Mosè jitfa' s-siġra huwa permezz ta' dik is-siġra li l-mor tagħna jista' jsir ħelu. U huwa biss Jaxua allura f'dan il-każ nistgħu nifhmu li huwa biss Jaxua li jista' jaqta'na dak l-aġġ. Meta naċċettaw u nirċievu il-kelma tal-Alla kemm ħajja u kemm dik miktuba, din tkun għalina bħal xi ħaġa ħelwa. Meta inti taċċetta l-messaġġ tas-salvazzjoni, meta inti tibda taqra u tistudja u tara l-messaġġ tas-salvazzjoni fil-ktieb tal-Bibja, huwa xi ħaġa ħelwa permezz ta' Jaxua. Inti salvat. Imma ma ninsewx illi biex naslu sem irridu naċċettaw aħna. Inkella ħajjitna ma tistax tinbidel, inkella ħajjitna ser teqpa' morra. U għalhekk huwa importanti li minn issa nażlu lil Jaxua il-Messija, il-Ġesu ta' Nazaret bħala is-Sid u s-Salvatur tagħna. Mhux meta jkun tartu wisq, jekk ma jkollokx ċans tindem minn ħtietek. U għalhekk huwa importanti li tażel issa. Għalhekk Alla iridna li naqraw dan il-ktieb u narfu x'inhu ġej fuqna f'din id-dinja u nindmu. Ħadd ma jieħu pjaċir jgħaddi minn dal-affarijiet li ġejjin fuqna mhux hekk. Biex ma tgħaddix minnhom tindem ta' ħajtek il-Kristu. Ma fadalx ħafna żmien ħbib tiegħi. Ħafna jaħsbu li l-affarijiet idumu ma jaslu. Iż-żmien issa huwa iż-żmien li tagħti ħajtek lil Jaxua ta' Nazaret, lil Ġesu l-Messija. Ma ittawwalx aktar. Għaliex ma tafx x'hemm għada jiġej għalik. Qed naraw kif aħna jekk ma naqrawx x'qed jgħidu l-profeti, mhux ser inkunu lesti ħbib tiegħi biex nilqu għal persekuzzjoni li ġejja. Hija permess li naqraw din il-kelma illi nistgħu nkabru il-fidi tagħna. Mhux billi taqra biss, għax li taqra biss ħafna jaqrawha biss, jiġifieri, naf ħafna jiena Kristjani li jaqraw il-Bibja ma nafx kemm il-darba, messaġġ qatt ma fhomhom u għadhom sal-lum ma jifhmuhx. Imma huwa importanti li jkollna ħajja taqjima u tifħir, u bħalma dejjem ngħid jien ħajja taqjima u tifħir ma jfissirx li toqgħod titfa' il-worship songs u tkanta ta' mhux dik. Ħajja taqjima u tifħir hija kif irid ngħix Alla, x'inhu huma l-istruzzjonijiet tiegħu, x'qed jgħidli biex nagħmel, kif irrid ngħix, x'irrid nagħmel biex noġob l-Alla, x'm'għandix nagħmel biex ma nkissirx ir-relazzjoni mal-Alla. Xi ħaġa oħra dik.
tittex ħajja ta' qima u ta' tifħi u jrid ikollok relazzjoni ma' Jaxua il-Messija ta' Nazaret, ma' Ġesu ta' Nazaret. Kif ikollok relazzjoni ma' Jaxua l-Messija? Permezz li tqatta' il-ħin intimu miegħu. Jekk inti m'għandekx ħin biex tqatta' mal-mulej, m'għandekx relazzjoni miegħu, il-mulej ma jafekx. Tgħidli x'jiġifieri Martin il-mulej ma jafnix. Ejja ħa naraw xejn Mattew kapitlu 7. Biex nikkonkludu anke l-programm hawnhekk. Mattew kapitlu 7, versi 21 sa 23. Ħanaqrom kollha 4 ta' flus. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna tiegħi fis-smawit f'kelma waħda. Mhux kull min jgħid jien Kristjan jidħol fis-saltna ta' smawit. Ħankomplu naqrawh. Mhux kull min jgħidli mulej jidħol fis-saltna ta' smawit, iżda min jagħmel ir-rieda ta' missieri li hu fis-smawit. X'inhi r-rieda tal-missier? Ejja nibdew mill-10 mandamenti. Alla tanna 10 mandamenti għaliex għax ir-rieda tiegħu hija li nimxu magħhom. U jekk inti tgħid isma' dawk m'għadniex taħthom jew hemm xi wieħed li m'għadniex taħtu, inti qed tmur kontra r-rieda tal-missier. Ikun hemm ħafna f'dak il-jum, ikun hemm ħafna li jgħidu li mulej, mhux f'ismek ħabbarna, u mhux f'ismek keċċejna xjaten, u mhux f'ismek għamilna ħafna mirakli. Mela qed naraw f'dan il-vers, mhux impossibbli li bniedem jitlob ma' persuna u tfiq. Mhux impossibbli li bniedem jitlob fuq persuna mxajtna u tinħeles minn dak ix-xitan li għandha ġofija. Mhux impossibbli. Imma huwa possibbli li Jaxua xorta jdur fuqek u jgħidlek imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu il-ħażen. Mela x'qed narawha? M'għandekx għalfejn tkun bniedem ġust. A righteous person biex tagħmel dal-affarijiet. U stess qed jgħidilhom intom tagħmlu l-ħażen. Mhux għax tara bniedem ikeċċix jagħtem, mhux għax tara bniedem jitlob fuq in-nies biex ifiqu, ifisser li dak il-bniedem huwa xi bniedem ta' Alla. Jista' jkun bniedem li ħajtu hija stil ta' ħażen. Stil ta' ħażen ma jfissirx kultant ma jfissirx il-ħażen li nifhmu b'aħna ta' mhux qed ngħid li jkun xi għallim spiritwali drogat jew fis-sakra jew ma jistax jara mara. Ħażen ifisser illi ma timxix mal-kelma t'Alla. Illi pereżempju ma żżommx ir-raba' mandament. Dak huwa ħażen. Għax anke ġalbu stess jgħid nisma' jekk tikser wieħed issa ksirthom kollha. Mela x'irridu nagħmlu? Kif se noqogħdu attenti biex ikollna din ir-relazzjoni intima ma' Jaxua il-Messija? Ftakru x'edna s'issa ħbib tiegħi. S'issa nerġa' ngħid bħalma fil-bidu rajna l-4 tiżwiemel tal-Apokalissi li qegħdin diġà madwarna jagħmlu xogħolhom qed ikkissru lil din id-dinja, tjoqtlu ħafna nies bil-gwerer, bil-mard, qed naraw gwerra tal-Ukrajina, it-tielet gwerra dinija, għandilek qiegħda fuq ix-xifer qiegħda, fuq l-arba wara l-bib. Issa żmien li naqblu lil nfusna ħbib tiegħi. Rajna li wara dawn l-4 żwiemel tal-Apokalissi ġejjin is-7 ta' tromba u s'issa rajna 6. L-aħħar waħda għadha mhix ġejja għalissa għaliex għax għandna wara dawk is-6 twissijiet għax dawk huma s-7 trombi, wara s-6 twissijiet Alla qed ittina ċans sabiex ngħaddu u nirrealizzaw u nifhmu illi rridu nduru lejh. Illum ħanifqu sakemm nerġa' niltaqa' magħkom fi programm ieħor f'isem Sħabi ta' Malta Messeni kan nsellmilkom u bħal dejjem qatt toqgħodu fuq li jgħid il-bniedem, oqgħodu biss fuq dak li hemm miktub. Insellmilkom.